L-aħwa kemm toġobni mixja fil-kampanja. Tkun ġurnata sabiħa, bħalissa l-eli ħodor sbieħ, tirrifreskak, tagħmillek il-ġid. U kemm toġobni wkoll meta fil-ħajja Kristjana tiegħi kollox ikun mixi sew. Ikun hemm il-fer, ikun hemm il-paċi, ikun hemm il-kuntentizza. Imma kultant ukoll jitla' sħab iswed u jqum ir-rieħ u tinżel ix-xita. U f'dak il-każ tara kif tbewweġ lejn id-dar għall-irpos tad-dar. Dan is-Salm, Salm 130, jgħallimna fejn insibu kenn, fejn insibu mistrieħ meta jitla' dak l-isħab iswed fuqna. Salm 130 huwa salm msejjaħ ta' tlajja kif rajtu, għanja ta' tlajja. U kif tafu wkoll dan u 15 salm ieħor minn Salm 120 sa Salm 134, 15 b'kollox, kienu jitkantaw mill-Pellegrini, mill-Lut, waqt li jkunu tilgħin lejn it-tlet festi ewlenin tal-Lut lejn Ġerusalem. Nistgħu nimmaġinaw, anzi kważi ċert, li Ġesu u l-apostlu tiegħu meta kienu jitelgħu għal dawn il-festi bħal-lejt, kienu ikantaw ukoll dawn is-salmi li għadna kemm rajna. Salm 130. Huwa wkoll salm penitenzjali. Salm u hemm sitta oħra. Salm 6, 32, 38, 51, 102, 130 u 143. Dawn huma salmi li fihom hemm espressjoni ta' ndiema, ta' stqarrija ta' dnubiet u wkoll ta' fiduċja li Alla taħsew jaħfer id-dnubiet, u dan huwa wieħed minnhom. 8 versi huwa salm qasir u jinqasam b'mod naturali f'erba'. Kull sezzjoni fiha 2 versi. U niżilt hawnhekk 4 kelmiet biex jgħinuna wkoll ninnavigaw f'dan is-salm u nifhmu l-argument tal-kittieb. L-ewwel 2 huma talba, it-tieni hija meditazzjoni, it-tielet hija stennija u r-raba' waħda hija stedina. Naraw waħda, naqraw l-ewwel 2 versi. It-talba. Mill-fond għajjatlek osit. Omulej, isma' leħni, ħalli widnejk ikunu attenti għall-leħen tas-suppliki tiegħi. Supplika hija talba għall-għajnuna, talba għall-ħniena. Is-salmista jsejjaħ lil Alla, jgħajjat lil Alla mill-fond. L-istampa hija ta' xi ħadd li qiegħed fil-baħar mqalleb u qed jereq. Hija sitwazzjoni ta' disprament u qed ifittex l-għajnuna biex xi ħadd jiġi għax hu ma jistax isalva lilu nnifsu biex jeħilsu mill-għarqa. Il-ħajja Kristjana kif tafu anke mill-esperjenza tagħkom mhix wartu żgħar. Kultant ninħaraq meta ikun hemm min irid ipinġi l-ħajja tagħna, il-ħajja Kristjana bħalli kieku kollox biex isewwa u kollox sabiħ u inkantaw għaddejjin u tbissima permanenti fuq wiċċna. Isna l-buffu tal-circus. Dik hija karikatura tal-ħajja Kristjana. Il-ħajja Kristjana hija taħlita. L-istess apostlu li fil-Filippin għalinna biex nifirħu fil-mulej u nifirħu dejjem fil-mulej, fl-istess epistola u stess jesprimi il-għali u l-ansjeta għax sieħbu Epafroditus kien marat u kien kważi miet. Hija wkoll tensjoni u ansjeta li ħassejnija aħna f'din il-Knisja dal-aħħar snin meta wħud mill-membri f'din il-Knisja mardu u bżajna wkoll illi nitilfuhom. L-istess l-Apostlu Pawlu fit-2 Korintin kapitlu 1 jitkellem dwar l-afflizzjoni li ju u sħabu li kienu miegħu ġarbu meta kienu l-Asja. U dettalji ma nafuhomx imma jgħid li aħna
konna tant imtaqlin illi ma konniex għadna nifilħu. U tantu hekk illi konna qtajna qalbna saħan sitra li ngħixu. Qataw qalbhom il-ħajja. Daqshekk kien l-afflizzjoni u d-dwejja u l-inkwiet li kien għaddej minnu. Fis-salm li qrajna, għaliex il-salmista jinsapaw f'din il-ħofra jew fil-baħar imqalleb qed jera, x'kien li kien qiegħed iniktu, x'kien li kien qiegħed ikiddu daqshekk. Fit-tarf ta' vers 2 is-suppliki għattilkom hija talba għal ħniena. U fil-vers ta' wara mbagħad jitkellem dwar l-inikwitajiet dwar id-dnub. Kien id-dnub finalment illi kien qiegħed iniktu daqshekk. Is-sens taħtija, is-sens ta' biża' illi jrid jiffaċċja lil Alla u hu midneb. L-istess salm naturalment wieħed jista' japplika għal kwalinkwa ħaġa illi jista' jiġrilna li tnikkitna. Affarijiet li jiġu minn ġewwa, affarijiet li jiġu minn barra, fuq il-familji tagħna, fil-knisja, fuq ix-xogħol. Min minna ma jgħaddix minn perjodi jew żminijiet diffiċli. Imma l-ar fost l-ar huwa n-niket li jiġi mid-dnub. U di xi ħaġa li ftit jesperjenzawha. Ftit huma n-nies li verament jinkwetaw li huma midinbin. U jien ngħid li fil-verità hija grazzja li tinkwieta fuq id-dnub tiegħek. Hija grazzja, hija għotja minn Alla. Għax ħafna nies jibqgħu għaddejjin kuntenti bid-dnubietom u jispiċċaw jgħaddu għal-ħajja li jmiss u qatt ma ikkonsidraw bis-serjetà l-pożizzjoni tagħhom quddiem Alla u nidmu u talbuh għall-intima. Hija grazzja illi il-mulej għaddejna minn dar il-perjodu. Nimmaġina dan l-inkwiet, dan it-toqol fil-qalb, fil-ruħ, inxebħu bħal sintomi tal-mart. Jew l-uġieħ. L-uġieħ mhux pjaċevoli min irid ikun muġuħ. Imma l-uġieħ qed ixallek bozza ħamra, jgħidlek isma' għandek problema, mur fittex l-għajnuna. L-uġieħ iwaslek biex tmur għand it-tabib. U l-istess, l-għali dwejja li jiġu fil-kuxjenza tagħna minħabba dnub resquna lejn Alla għal-mafra. Diġi ma ftakart fl-istorja ta' John Wesley, il-fundatur ma' Hoch Charles tal-Methodism, tal-Methodist Church. John Wesley kien ministru fil-Knisja Anglikana, kien bniedem ta' disċiplina, ret, infatti u Hoch Charles kienu bdew klab, il-Holiness Club f'Oxford, li fih kienu jipprattikaw id-disċiplini ta' talb ta' qari tal-iskrittura ta' fasting li jisumu u kien bniedem eżemplari. Sansitra tant kellu ħeġġa illi mar qasam l-Atlantiku biex jippritka l-Evanġelju hemmhekk ukoll. U f'okkażjoni minnhom waqt mal-tempata dan twerwer. Kien jaf li l-xini tagħhom kien appena ħajera u beżam il-ġudizzju li kien ġej fuqu. U xi insara Morovjani li kien hemm fuq il-vapur kienu qegħdin ikantaw is-salmi. Kien jaf li hemm xi ħaġa nieqsa ġo fih. Ma kellux dik l-assigurazzjoni ġo qalbu illi hu maħfur minn Alla. U fl-1738 f'Mejju kien Londra u mar fil-katedral ta' San Pawl f'Londra, Anglikan, u xin kien hemmhekk kienu qegħdin ikantaw Salm 130, De Profundis bil-Latin, bil-fond, fil-profond, hekk jibda. U
laqtu wisq. Għaliex l-istess kliem tas-salmista mill-fond għajjatlek u sit kienu l-kliem tiegħu li jesprimu dak li kellu f'qalbu. U b'mod partikolari mbagħad vers 3 kieku kellek timmarka l-inikwitajiet u sit omulej min jista' jieqaf sħiħ. Wesley kien imbeżza, kien imwerwer fil-prospett ta' ġudizzju minn Alla. Però kif għad l-ewwel? Il-fatt li Alla jmissek fil-qiegħ tal-kuxjenza tiegħek u jġibek konxju ta' dnubietek qisha bħala barka mis-sema. Importanti li ma tiddisprax. Għax faċli tiddispra, imma bħalma għamel is-salmista hawnhekk dur lejn Alla. Mill-fond ta' għajjatlek u sit omulej isma' leħni. Fl-inkwiet, meta l-kuxjenza tiegħek tkun qiegħda tnigżek, meta taf li int midneb, meta taf li inti għamilt il-ħażin, meta taf li inti offendejt lil Alla, it-tweġiba tiegħek għandha tkun li ddur lejh. Mhux tingħalaq fik innifsek, jew tipprova ssib xi forma ta' soluzzjoni fl-affarijiet ta' din id-dinja u tmur tieħu grokki ieħor whisky, jew tmur tixxala, jew tipprova tinjorah. Le. Dur lejn Alla u Alla jisemak. Tinnota li hawnhekk isejjaħlu l-ewwel ositu omulej. Sid hija traduzzjoni ta' Jahwe, il-isem personali ta' Alla li Alla rrivela lil Mosè jienu, Alla li jeżisti fih innifsu, Alla li huwa etern, Alla li huwa lil hemm iż-żmien, Alla li ma jiddependi fuq ħadd, Alla li huwa suffiċjenti fih innifsu, Alla li daħal f'patt mal-poplu. U hawnhekk is-salmista idur lejn dak Alla illi wiegħed fedeltà lejn il-poplu tiegħu. Sid mbagħad isejjaħlu omulej li huwa Adonai. Dak illi huwa il-proprjetarju tal-univers. Kollox hu tiegħu għax kollox għamelu. Is-sid f'dak is-sens illi jippossedi kollox. U allura li għandu wkoll awtorità sħiħa fuq dan il-ħolqien kollu. L-omnipotenti. Allura is-salmista idur lejn Alla li huwa fidil u Alla li huwa b'saħħtu li kapaċi jgħinu. U hemmhekk ngħid għalija dan huwa kliem ta' inkoraġġiment kbir għalija. Ftakar meta tkun f'perjodu u fi żmien meta inti baxx fil-fond qed tereq dur lejn Alla. Alla jinsab hemm ukoll. Tgħid li ma naraħx, ma nħossux, ma nisemgħux b'widnejja fatt, u anke fil-fond tiegħek tgħid imma Alla telaqni, imma ħalli hawnhekk il-fidi teżerċita ruħha u temmen illi Alla qiegħed jisma' il-karba ta' ruħek, anke meta tkun fl-ar mument ta' ħajtek. Dak kienu l-ewwel żewġ versi, jana naqraw it-tieni set, vers 3 u vers 4. Salmista jgħid kieku kellek timmarka l-inikwitajiet u sit. Ġifieri kieku kellek tagħmel lista ta' dnubiet tiegħi u żomm rekord ta' dnubieti. U sit, omulej, min jista' jieqaf sħiħ? Iżda miegħek hemm il-maħfra sabiex ikonna l-biża' tiegħek. Kieku Alla kellu jġudikana skont emilna, skont id-nubiet tagħna, skont ir-rekord taħtijietna, min minna hawnhekk se jżomm sħiħ quddiem Alla. Jien l-ewwel li naqa'. U naqgħu kollha jisna dominos quddiem Alla. Il-kol kemm aħna ksirna l-liġi tiegħu, il-kol kemm aħna rrebellajna kontra tiegħu, il-kol kemm aħna minna dak li nafu li m'għandniex nagħmlu għamilnieh, il-kol kemm aħna inqasna milli nagħmlu dak li huwa l-obbligu tagħna, nibna kontra Alla bil-sienna, bl-emil tagħna u sansitra anke bil-ħsibijiet tagħna. Aħna midinbin kontra Alla.
U din hija verità tal-biża'. Aħna m'għandna l-ebda difiża quddiem Alla. Kieku Alla kellu jsejjaħilna issa biex nidru qudiemu jiġġudikana skont l-emil tagħna, il-kol kemm aħna naqgħu dritt fil-ħofra tal-infern għall-eternità. U ħsieb tal-biża'. U l-unika tama, l-unika ħaġa li kapaċi terfana minn dan l-istat miżeru tagħna u l-Evanġelju tal-grazzja tal-Alla. Għax is-Salmista stess jgħid, imma jew iżda dik is-sabiħa iżda, okay, kieku kellek tiġġudikana skont emilna, bum, naqgħu. Iżda, miegħek hemm il-maħfra. Miegħek hemm il-maħfra. U dan huwa l-unika ħaġa li għamlilna kuraġġ. Illi Alla li huwa ġust, Alla huwa wkoll grazzjuż u kapaċi u jrid u fil-fatt jaħfer lil dawk li jduru lejh. L-istess John Wesley, dakinhar li kien qed jisma' Salm 130 kantat fil-katedral ta' San Pawl. Kien mistieden u ma rridx imur għal Bible study għal laqa ta' Insara u Morovjani. U mar. U sema kien hemm xi ħadd qed jaqra l-introduzzjoni ta' Luteru għal kummentarju tiegħu fuq il-Rumani li jitkellem dwar il-ġustifikazzjoni bil-fidi li bl-opri tal-liġi aħna ma nistgħux insalvaw imma biss permezz tal-fidi. U John Wesley jikteb hekk fid-djarju tiegħu jgħid ħassejt qalbi tissaħħan. Ħassejt li kont qed nafda fi Kristu. Fi Kristu biss għas-salvazzjoni tiegħi. U kelli dik iċ-ċertezza li ju kien neħadnu bieti propju tiegħi u ħelisni mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Dan huwa l-mument tal-konverzjoni tiegħu. Dan huwa l-mument meta ara fil-li il-mafra ħajsiba mhux fil-talb tiegħu li kien jitlob, mhux fuq l-istudju tal-Bibja li kien jistudja, mhux fuq is-sawm li kien isum ta' spiss, mhux fuq il-ħidma tiegħu biex ixanda l-Evanġelju u biex jaqdi lill-poplu tal-Alla. Il-fiduċja tiegħu f'dak il-mument daret minnu nnifsu għal ħadd ieħor, għal Kristu. Irrealizza li issa qed nafda fih, fi Kristu, u fih għajdu li intom biss. Xejn iktar. F'dawn li dejn xejn ħanġsib. Ħlif li naqbad mas-salib. U hemmhekk sab il-paċi. Hemmhekk sab dik il-ċertezza li id-dnubiet personali tiegħu quddiem Alla huma issa darba għal dejjem ikkanċellati. U jalla kull wieħed u waħda minna wasanna f'punt f'ħajjitna fi kriżi meta iva nista' ngħid jien minn dakinhar qed nafda fi Kristu biss għas-salvazzjoni tiegħi. Tajliena ma niftakarx xi okkażjoni drammatika meta din ġrat u ma ħassejt l-ebda sħana ġo fiha. Ma jimpurtax. Imma kien saqsik illum issa f'dan il-mument ki kollok tidher quddiem Alla, x'se tgħidlu, x'inhi l-fiduċja tiegħek? U l-unika risposta li tista' tagħtih huwa Ġesu Kristu imsallab. Hemmhekk tista' tkun ċert li int ħażżomm quddiem Alla. U Alla jagħtik il-ħelsien. Innota kif is-Salmista jabbona il-maħfra tal-Alla ma xi ħaġa oħra. Jgħid iżda miegħek hemm il-maħfra sabiex xiex. Sabiex xiex. Sabiex kantawlu tifħid, da żgur.
Ma mhux hekk jgħid. Iżda mek hemm il-maħfra sabiex ikollna il-biża' tiegħek. Il-grazzja tal-Alla li twassal għal maħfra imbagħad taħdem f'ħajjitna biex aħna ngħixu ħajja ta' reverenza u biża' tal-Alla. Ara dak li ma jafx il-maħfra tal-Alla u forsi sema l-Evanġelju kif Alla jaħfer b'xejn u bi grazzja lil dawk kollha li jemmnu f'Ġesu. Kif jirraġuna moħħu? Jgħidu li intom. Jekk Alla jaħfer, ejja nixxalaw, ejja nibqgħu niffangaw fid-dnub. Dan huwa l-idjota, li Pawlu jindirizza f'Rumani 6. X'inhu? Jekk aħna ġustifikati bil-grazzja, ejja noktru nibqgħu għaddejjin fid-dnub, ma jkun qatt. Imma dak li huwa tassew maħfur, illi Alla meslu qalbu minn dak il-ħin il-qudiem ikun hemm fih dak il-biża' lejn Alla. Tgħidli biża'? Iva biża'. Biża'. Hija biża' bħal meta għandek tifel li jaf il-missieru, jaf li missieru jħobbu, jaf li missieru kapaċi jiddixxiplinah jekk hemm bżonn u dik twerbru bir-raġun, imma huwa wkoll dik il-biża' li jaf li missieru huwa tant ħanin miegħu u tant ħafrillu kemm il-darba u tant taħ ċensis u tant kien hemm żmien meta hu weġġa' lil missieru li issa għandu dik ir-reverenza leh, dik il-qima leh, dik attitudni ta' rispett li lill-missieru ma jridx iweġġaw, anzi, irid jagħmel minn kollox biex jogħġbu f'kull ma jagħmel kull ma jgħid. Dik hija l-biża' tal-Alla meta tqis lil dan it-tifel ma' missieru għamel għal miljun darba u tkun taf x'inhi l-biża' tal-Alla. Meta aħna rafna kemm Alla l-missier iħobbna, kemm ħafrilna dnubiet, kemm ma tagħniex dak li kien ħaqna u kemm jibqa' jagħmel magħna, ir-rispons tal-qalb maħfura hi mulej jiena għandi l-ikbar reverenza lejk, jiena rrid inqimek, jiena rrid nobdik, jiena rrid inservik bl-ikbar rispett. Jalla din hija wkoll l-esperjenza tiegħi u tagħkom. It-tielet kelma hija stennija. Stennija. Nistenna l-sit jgħid, tistenna ruħi. U għal-kelmtu nittama, jew nistenna. Ruħi tistenna lil-mulej, aktar mill-assisa tal-odwa. Ta' bilħaq, aktar mill-assisa għal-odwa. Mela, wara illi jgħajjat lill-Alla mill-font li kien fih, mill-ħofra li kien fih, u issa konvint mill-ħniena tal-Alla li jaħfillu d-nubietu, issa l-mista jistqar dik il-konvinzjoni sħiħa illi Alla se jwieġbu. Jgħid jien nistenna l-sit. Ma tgħid li dik ċert li s-sit li l-mulej se jwieġbu jew forsi iva u forsi le. Ħantikom eżempju jgħidilna jixbaħ lill-assisa tal-lejl li fid-dinja ta' dak iż-żmien bħalma kienet Malta sa ftit mijiet ta' snin ilu, kellek il-belt imdawra bis-swar u bil-lejl ikollok dan l-assis probabbli fil-gardjola jara li m'hemm xi edewwa jew xi affarijiet li qegħdin jiġru. Qassa l-lejl kollu, xift sħieta bil-lejl. U jistenna u issa għadda l-ħin u jaf. Għajdu li inti, jaf li x-xemx se titla, mux forsi x-xemx ħatitla, x-xemx ħatitla żgur. Sempliċement, qed nistenna dak l-ewwel tbexbix, dak l-ewwel dawl ta' filgħodu. Incidentalment, illum hija l-iqsar ġurnata fit-tul tagħha ta' dawl huwa l-equinox illum u l-lejl huwa l-itwal. Tajjeb. Imma anke li twal lejl, bħalma huwa l-lejl li ġej, huwa lejl li qed jispiċċa li tiġi x-xemx li bid-dawl tagħha se tagħti dik il-tama ta' ħajja ġdida u ta' mistrieħ lill-assisa fuq is-swar u lilna wkoll.
din il-konfidenza li l-mulej iva ħajisma u ħajissollevani u ħajatini grazzja tiegħu u ħajatini l-ħelsien u ħajatini l-mistrieħ li għandi bżonn, mhix ibbażata fuq xi sentiment għax jiena hekk naħseb li ħajġri, le. Hija bbażata fuq il-fedeltà tal-Alla xu jgħidlu għal kelmtu nittama. Nittama għax Alla ta' kelma u għajdu li intom. Il-kelma tiegħu Alla iżomma, Alla huwa fidil, Alla huwa ta' kelmtu. U l-istess aħna ta' meta nkunu donna mitlufin, ejja ma ninsewx il-wedi tal-Alla. Alla se jissollevana. Fuq livell personali, bħalma jgħid l-Apostlu Pietru, umiljaw ruħkom jgħidilna. Taħt lid setana tal-Alla. Ejja nsibu postna. Taħt lid setana tal-Alla. Lid li tmexxina, lid li tipproteġina. U jkompli jgħid, u jollikom f'waqtu. F'waqtu, fil-ħin propizju, Alla jerfana minn ġol ieħ. Itfgħu fuqu jgħidilna. Lem kollu tagħkom, l-inkwiet, l-ansjetajiet kollha tagħkom. Għax hu jieħu ħsiebkom, Alla jimportah minna. Ma ninsewx, għax ġejja sena fuqna. U bħalma ġara fil-passat ħeġri fis-snin li ġejjin. Ħatgħaddi minn mumenti diffiċli. Taqtax qalbek, ftakar f'Alla, ftakar fil-wedi tiegħu. Itfa' fuq l-hemm kollu tiegħu. Alla jieħu ħsiebek u fil-mument propju Alla jerfak. Però wkoll din il-weda tapplika fuq livell nazzjonali. Il-poplu ta' Alla Iżrael dak iż-żmien kien qiegħed jistenna. Il-poplu tal-Alla dejjem jistenna. Il-Testament il-qadim, il-poplu tal-Alla kien qiegħed jistenna il-miġja tal-Messija. Per eżempju, Salm Iżajja 40, fejn Alla jgħid biex farġu l-poplu tiegħi, farġuhom, għax se nibgħat il-messaġġier tiegħi qudiemi, iħejji triq għalija. Aħna nafu li dik kienet profezija qed tirreferi għal Ġwan il-Battista. U jgħidulhom ħabbru din l-aħbar tajba, tihom din l-bxara tajba. L-bxara tajba jgħidha fi 3 kelmiet. Ara Alla tiegħek. Behold your God. U dik il-weda seħħet meta Alla oġbu jibgħat il-libnu fostna. Fl-ikbar umiltà imwieled minn mara ordinarja. Dak kien il-weda tal-Alla qiegħda ssir realtà. U meta Ġuseppi u Marija ħadu lil Ġesu fit-tempju. U kien hemm xmun Simeon. U xmun li jgħidilna Luqa kien qiegħed jistenna il-faraġ ta' Iżrael. Din kien qiegħed jistenna il-faraġ ta' Iżrael. U mhux hu waħdu, għax għandna kelmet lil dawk li kien hemm hemmhekk ukoll li kienu qegħdin jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Il-poplu tal-Alla dejjem jistenna. Imissa wasal. U meta ħadd tarbija fidejh lil Alla qallu issa tista' tħalli il-qaddej tiegħek imur fi slim. Għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek. U aħna fit-Testament il-ġdid, aħna wkoll qegħdin nistennew bħalma fakkarna ħuna Ġon il-ġimgħa l-oħra, aħna qegħdin nistennew li Ġesu jwettaq dak li wedna. Jinsejjer inħejji posta għalikom u nerġa' niġi biex fejn inkun jien intom tkunu miegħi. Bħalma jgħidilna l-Apostlu Pawlu, aħna qegħdin nistennew għajdu li intom it-tama mbierka, id-dera glorjusa tal-Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ħaġa hija ċerta, ma nafux meta, ma nafux kif, imma nafu li ħadd tiġri. Il-mulej Ġesu għad jirritorna u joħodna miegħu. Din l-istennija tagħna li aħna qegħdin nistennew għal xi ħaġa aħjar, issir ukoll bħal lezzjoni, bħal l-iskola illi fija aħna nitalmu nafdaw lill-Alla aktar u aktar. Il-fidi tagħna tissaħħaħ bħal muskolu meta aħna kapaċi nistennew dak li s'issa qatt m'għandniex.
Tozer jgħid illi l-akbar test tal-fidi huwa li titgħallem tistenna lil Alla. U ma tippretendix li tafas buttuna u tikseb kull ma trid issa. Kieku Alla kellu jagħtina jitrattana bħat-tfal żgħar li kull ma jridu tagħtihulhom għax jagħmlu tentrum, kieku qatt ma nikbru fil-fidi. Imma l-fatt li aħna nibqgħu nafdaw f'Alla meta ma narawx bajnejjana il-wedi tiegħu iseħħu issa, iva, nkunu qegħdin nikbru fil-fidi tagħna u fil-fiduċja tagħna fih. U fl-istess ħin, l-istess stennija tagħna hija wkoll qatt ta' fidi, qatt ta' adorazzjoni lill-Alla. Għax aħna ngħidulu lill-Alla meta qegħdin nibqgħu nafdaw fih meta ma narawx bajnejna il-wedi tiegħu qegħdin iseħħu. X'aħna ngħidulu? Aħna nemmnu li inti Alla ta' fedeltà, Alla li żomm kelmtek, Alla omnipotenti li dak li wet int żgur tagħmlu. Avolja s'issa għadna maħniex narawh. U l-aħħar żewġ sentenzi ta' dan is-salm hekk sabiħ. It-tama o Izrael fis-sit għax ma s-sit hemm imħabba fidila u miegħu hemm fidwa abbondanti. U huwa jifdil l-Iżrael mill-inikwitajiet jew mid-nubiet kollha tiegħu. It-tama o Izrael fis-sit. Mela, dan is-salmista meta mid-disprament il-mulej refaw u taħ il-kuraġġ u taħ il-faraġ li kellu bżonn, ma setax iżomm il-ferħ li ġarrabu hekk għalih innifsu. Imma f'daqqa waħda issa jrid jaqsmu ma' ħadd ieħor. U li sema l-aħbar it-tajba issa sar l-evanġelista biex ixanda l-istess aħbar lil ħadd ieħor. U mhux ta' b'xejn lilna il-aqmuna evanġeliċi għaliex aħna li nafu il-ferħ tas salvazzjoni li doqna kemm hu tajjeb il-mulej, ma nistawx. Ma tħalliniex il-kuxjenza illi nżommu din il-verità hekk sublimi għalina nfusna. U b'kull mezz u bil-mezzi tagħna rridu naqsmu l-istess bħas-salmista lill-poplu tagħna u ngħidulu it-tama fil-mulej bħalma minna aħna u bħalma aħna ksibna l-paċi, inti tista' tikseb il-paċi ukoll. Jagħtihom żewġ raġunijiet għaliex messna nittamaw f'Alla, żewġ raġunijiet. L-ewwel waħda għax mas-sit jgħid hemm l-imħabba fidila, l-imħabba fidila. Kelma waħda fl-Ebrajk, diffiċli ħafna biex titraduċija għaliex hija kelma pregnant, fiha ħafna tifsira ġo fiha. Ma ċertament fiha l-idea ta' imħabba, ta' xi ħadd li jagħti lilu nnifsu biex jgħinek. Fiha wkoll element ta' ħlewwa u ta' ħniena, imma naħseb il-punt l-aktar kruċjali ta' din il-kelma hija imħabba fidila, faithful. Ta' xi ħadd li ta' kelma li se jħobbok u jżomma dik il-kelma. Itfakkarni jiena fl-imħabba illi żewġ miż-żewġin għandhom jagħtu l-xulxin. Fil-żwieġ, fit-tieġ, iwedu li xulxin ir-raġel jgħid jiena nieħdok bħala marti u nwedek li nkun fidil lejk fi żmien it-tajjeb u fi żmien il-ħażin, fis-saħħa u fil-mard u li nħobbok u nonorak tul ħajti kollha. L-imħabba fidila tal-Alla jgħidilna isma' jiena wedek illi nħobbok u nonorak tul ħajti kollha. U peress li Alla ma jmut qatt, l-imħabba tiegħu hija eterna. Ejja ma niddubitawx din. Għax kultant inħossuna li aħna diżutli u ma jixraqlix u wara x'għamilt, Alla jżomm il-weda tiegħu li jħobbok u jagħmel minn kollox b'dixxiplina jew u x'inhu biex jerġa' jġibek lura lejh. It-tieni raġuni għalfejn ħajjar jew jistiedel lill-Iżrael jafda fil-mulej illi jgħidlu li miegħu ġifieri mal-mulej hemm fidwa abbondanti. Toġobni dil-kelma abbondanti. Mhux bir-raċanġ bil-ftit.
Għaw restaurants jgħidulhom Michelin restaurants, le? U tmur tiekol. Expensive. Iġiblek plat fih daqs dix. U fin-nofs naqra ta' zebbuġa b'xi ħaġa mdawra fuqha. U inti tajt ma parir, jekk trid tiekol, mur l-imġar ant il-barri wordna fenek u toħroġ minn hemm ma tiflax titkellem. Il-fidwa tal-Alla hija abbundanti. Tajt li ma jiena dnibt ħafna. U l-fidwa tal-Alla ikbar. U aktar abbundanti mid-dnub tiegħek. Palma jfakkarna l-Apostlu Pawlu. Fejn kotor id-dnub, jew fejn żdiet id-dnub, toktor iktar u iktar il-grazzja ta' Alla. Din hija r-raġuni għalfejn għandna nafdaw fil-mulej. It-tama ċerta tal-poplu tal-Alla illi kif qal illi huwa jifdil l-Iżrael mill-inikwitajiet kollha tiegħu. U aħna wkoll fit-Testament il-ġdid għandna l-istess tama kif kellhom huma illi Alla qed jifdi lilna wkoll magħhom mill-inikwitajiet kollha tagħna. Għax nafu li l-ħolqien kollu ilu jokrob flimkien u jweġġa flimkien bil-weġġat ta' ħlas sa' issa. Anke tara annimali mut. Ifakrek li qegħdin ngħixu f'dinja mwaqqa mimlija miżerja. U qalbna tittama illi Alla jibdel din il-ġungla fi ġnien sabiħ kif kien fil-bidu wisbaħ. U mhux hekk biss. Iżda aħna nfusna wkoll li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu, saħansitra aħna nfusna nokorbu fina nfusna u nistennew bil-ħeġġa l-adozzjoni il-fidwa ta' ġisimna. Dal-ġisem marradi li jmut għad ikun mifdi u jtina ġisem glorjus bħalma u ta' Kristu fil-qawmin. Għax f'din it-tama aħna salvati, imma tama li tara mhijiex tama għax dak li xi ħadd jaraha li jittama fih. Fi kliem ieħor għadna ma wasalniex hemm. Salvati fit-tama, Alla fadallu xogħol xi wettaq il-fuq biex jagħtina din il-fidwa sħiħa li tinkludu mhix biss ruħna imma wkoll ġisimna. Imma jekk nittamaw għal dak li għalissa ma narawx, bis-sabar nistennew bil-ħeġġa għalih. L-aħwa, jien ma nafx hemm f'qalbek u x'hemm f'ħajtek. Imma inti quddiem Alla taf. Taf l-inkwiet, taf it-tbatijiet li għaddej minnhom. U forsi wkoll il-mulej qed imislek il-kuxjenza u jfakrek fid-dnubiet tiegħek. U x'inhu dak li qiegħed iniżlek? Jitfak hemm isfel. Għamel bħal salmista. Għajjat lil Alla. Għajjatlu, Alla jisemak anke meta tkun hemm taħt. U Alla huwa Alla taħnina, Alla li jaħfer, Alla li jibdel il-qalb, Alla li wedna fidwa sħiħa fil-miġja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu.